Maltin u Għawċin. Intom flimkien miġbura fostna. Flimkien minn djarkom, mal-eżiż tagħkom. Flimkien ma' sħabkom, mal-kollegi tagħkom. Il-koll flimkien. Ninsabu lejliet deċiżjoni importanti ħafna. Għalik, għal pajjiżna. Lejliet elezzjoni ġenerali. L-għażla li għandna qudiemna nhar is-Sibt 26 ta' Marzu hija għażla favur l-Għawċin u l-Maltin li jkomplu jaħdmu flimkien biex nibnu futur sabiħ għal pajjiżna. Flimkien. Għax kull meta Malta taħdem flimkien, ma hemm xejn li huwa impossibbli. Pajjiżna huwa darna. U aħna, il-Partit Laburista, il-moviment tal-opportunità lil kulħadd. Malta flimkien, għax aħna l-koll uliet tal-istess pajjiż. Malta flimkien, fejn l-ambizzjonijiet u l-aspirazzjonijiet jintlaħqu. Malta flimkien, għax aħna l-koll kburin bi pajjiżna. Iva, il-futur fidejkom jista' jkun sabiħ għal kulħadd. Basta naħdmu flimkien. Ejja fuq kollox nibqgħu ottimisti. Ejja nibqgħu fiduċjużi. Għandna biex għax dan pajjiż li huwa mimli potenzjal. U jekk sallum għadek temmen li lest tirriskja. U s-Sibt beħsiebek toqgħod id-dar. Nitlobkom biex terġgħu taħsbuha sew. Magħna taf fejn qiegħed ma' ħaddieħor ma tafx fejn qiegħed. Għatuni l-ewwel mandat biex minn hemm proposta nagħtikom hekk kitba jissejjer naħdem ħilti kollha lejkom għal uliedkom għal familkom dak li għamilna huwa biss il-bidu bil-vot
atmosfera għal darboħra hawn ġewwa tali it-tieni edizzjoni ta' Together in Concert. Dan huwa l-akbar avveniment ta' din il-kampanja elettorali Malta flimkien. U llum se nkomplu nibnu aktar fuq dak li esperjenzajna il-ħadd li għadda. Inselmu lilkom li qegħdin issegwuna minn djarkom u minn fuq il-medja soċjali. Illum għandna espressjoni artistika oħra b'uħud fost l-aqwa artisti lokali, mużiċisti, żeffina u artisti mill-aqwa Maltin. Spettaklu akbar, aktar u aktar artisti naqdu magħna flimkien, aktar mużika u aktar kanzonatti popolari magħna l-koll. Il-qopol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha, Robert Adela. Sinjuri, dan huwa Together in Concert. Take it. So does it just can't take it and it isn't alright? I'm not gonna make it. And I think my shoes untied. I'm like a broken record. Like a broken record and I'm not playing right. Just in a chord and a giving. Do you tell me on your heavenly phone to hold time? Come on, come on. Ooh, come on, come on. Don't let go. It's alright, you said. I got my hands up shaking just to let you know that you got a higher power. I'm singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you got a higher power, and it's really someone I wanna know. Electric, this boy is electric and he's popular now. Universe connected, and I wasn't. Night after night after night, this joy is electric. This joy is electric and he's taking it through. I'm so happy that I'm alive. Happy I'm alive at the same time as you, 'cause you got a higher power. Got me singing every second, dancing every hour. You got higher power, and you're really someone I wanna know. You got, yeah, you got high. You got, yeah, you got high. Yeah, you got, yeah, you got high. You got, ooh, you got, yeah, you got high. You got, yeah, you got high. Shake it just to let you know that you got higher power. Go singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you got higher power. You want it every lifetime. Go a million miles an hour. Waiting for so long. I've been down on my knees in your love song. Shake me over and over for so long. I've been down on my knees to your love song. Takes me over, whoa. Everybody gonna make some noise. il-ħajja
tallimna kif is-sabiħ irridu nożżuh u diffiċli naħdmu biex nelbuh. Li nkunu hemm għal xulxin għax illum int u għada jien. Mhux dak huwa l-vjaġġ tagħna. Tistinka miegħek innifsek u ma' dawk viċin tiegħek biex tajjeb kemm huwa tajjeb il-preżent taspira l-għada aħjar. Din l-esperjenza ngħixuha kuljum. Lawċin u l-Maltin kollha flimkien. F'nofs kriżijiet li rredu lid-dinja, pajjiżna ma qata' qalbu qatt. Tħossok gburi, emozzjonat. Tiftakar kemm fl-aktar mumenti ta' sfida eluf għexu lajta Malta flimkien. Intom, li araftu kemm l-istabbilità ta' pajjiż tagħmel differenza fl-għajxin tagħkom. Ħassejtu tmexxija li għalkemm mhux perfetta, tat kull ma setet. Issa huwa l-mument li nibqgħu mexxin il quddiem. Irdu nieħdu deċiżjonijiet importanti. Għax din mhijiex għażla ta' partiti, hija għażla dwar x'Malta rridu għal uliedna. Qiegħed nitolbok tislifni l-fiduċja tiegħek għall-ewwel mandat tiegħi. Irdu naħdmu flimkien biex kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Politika mhijiex ġlieda għall-poter, għalkemm xi wħud jippruvaw ipinġuha hekk. Il-politika hija għażla ta' kompetenza dwar min se jmexxi l-ekonomija u s-soċjal, is-saħħa u l-edukazzjoni, l-ambjent u l-ugwaljanza. Tas-26 ta' Marzu hija l-għażla biex it-tfal kollha jkollhom l-istess opportunità li jimxu l-qudiem. Hija l-għażla biex inħeġġu liż-żgħażagħ tagħna jistudjaw aktar u ngħinuhom isiru sidien ta' darhom. Se naħdem biex il-ħaddiema jkollhom is-sodisfazzjon tal-karriera, pagi aħjar u ħin mal-familja f'ambjent isbaħ. Irrid ukoll ngħin lill-pensjonanti jkollhom l-aqwa għajxin. Nistedinkom biex fid-deċiżjoni tagħkom favur Malta flimkien tkunu miegħi biex nagħmlu pajjiż isbaħ ta' opportunitajiet indaqs u bi kwalità ta' ħajja aħjar. Għandi fiduċja fl-għażla tagħkom. L-għażla bejn il-passat u l-futur. Aħna il-futur. Għax il-futur sabiħ, il-futur fidejk. Rejtni ħażin biex inderri neħtieġ lejn kuntek. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int l-ilma ġieri għajn ta' fer inħossok qribi kull ħin. Nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik, għadha x-xemx mhux tila turi sejl. Fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja, xlilek nara biss b'għajnejja. Tinsal wedit nerġa' ntennilek li lilek irrid. Int l-aqwa dama għall-isbaħ ġejjin, ersaq qrib ħadd tisma' dawn il-kliem. Fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja,
smile that tastes like yours. Strawberries and something more. Oh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Oh yeah, I want it all. You got me feeling like wanna be that guy. Wanna kiss your eyes. Wanna dream that smile. Wanna feel like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love you when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, we can bring it right back. We'll say, ooh, I love you when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, we can bring it right back to the park. On the backseat and roll it off. Wrap me up between your legs and arms. Oh, I can get enough. You know you can turn me apart. Put me back together and take my heart. I never thought that I could love this hard. Oh, I can get enough. You got me feeling like wanna be that guy. Wanna kiss your eyes. Wanna dream that smile. Wanna feel like I'm still up day and a day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, we can bring it right back. We'll say, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, we can bring it right back. Baby, you burn so hot, you make me shiver with the fire. You got this thing started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Baby, you got so hot, you make me shiver with the fire. You got this thing started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, we can bring it right back. Say, ooh, I love it when you do it like that. When you're closer, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, we can bring it right back. Yeah. Malta. Imsejsa fuq il-bżulija. Tal-ħaddiem, l-investiment, il-wirt u l-kultura. Malta ġusta, Malta ambizzjuża, Malta sabiħa. Li tħares lejn il-futur, b'ottimizmu biex ma' Robert Tabela nimxu l-qoddim Maltin ma' qodin. Lejn aktar suċċess u kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien. Each morning I get up, I die a little. Can't barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry. Lord, what you doing to me? I could spend all my dreams believing you, but I just can't get no relief. Lord, somebody, can anybody find me somebody to love? Honey, Smargo, hey! I work hard every day of my life. I work till I cut my bones. At the end, I take home my hard-work pay. Oh, on my own, I get down on my knees and I start
got a lot of water in my brain. I got no common sense. Got nobody left to believe it. Sing it! Find me somebody to love. Find me somebody to love. And it's not find me somebody. Somebody to love. Find me, find me, find me, find me. Yeah. Somebody to love, to love, to love and to love. Yeah. Oh, you find me somebody to love. Anybody, anywhere. Anybody find me somebody to love? All right. Thank you. Sabi liftel, is-sabim ta'ar biex tara d-lamżażu għajnejk tal-għom kemmu sabi li torqod u tistenba u tibqa tara d-lam għal-kem tiftaħom ksibt kemmu sabi li teħx u tajjex tarba wieħed biss ġahim li ma jafx f'temma kemm hu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisra' kull ma ksib ħalli għax-xemx fitluha bħal fil-żula issibek mill-esri iġbarijiet ħalli l-qamarilak ma l-isbula tal-qam ħalli
sabiħ li titla ċaċet kollha u tinżel fl-idla mwit fija moħbija kemmu sabiħ li minsi tkun mil-folla u ismek jisir wens għal-qalbek bir. Sabiħ jekk jisbaħ bla ma jidla jew jidla bla ma l-qalb bil-biża tħabbat kemm hu sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kewba sa jsib il-porzajiet fuq mewġ is-sabbat ħsibt kemm hu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa l-bib biex terġa' tibda kemm hu sabiħ dal-kliem la darba nemnu u nemnu nafax lilu fanja ktieb ħalli għax-xemx fitluħa bħal finsula issibek mill-isriħ iċfarijiet ħalli l-qamarina ma l-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trotajiet kemm hu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa l-bib biex terġa' tibda kemm hu sabiħ. Grazzi! Jiena Lidja Bela u s-sibt li ġej bħalkom se nagħmel għażla. Flimkien se nieħdu deċiżjoni importanti. Din nara bħala opportunità li ninaqdu għal-futur sabiħ. Aħsbu ftit, kull wieħed u waħda minnkom dwar il-bidliet pożittivi li għaddejna minnhom fl-aħħar snin. It-tnaqqis fit-taxxa l-ħaddiema, iż-żieda fil-pensjonijiet tal-ġenituri tagħna, sar investiment qawwi fl-infrastruttura u għamilna bidliet kbar fi drittijiet ċivili. Sar ħafna tajjeb, imma issa rridu niffukaw fuq il-futur dwar kif jistgħu jkunu l-5 snin li ġejjin f'pajjiż b'ambjent isbaħ u bi kwalità ta' ħajja aħjar, b'garanzija għat-tfal li tagħti l-istess ċans lil kulħadd. L-għażla tas-sibt li ġej se taffettwa l-futur ta' wliedna. Il-pandemija ħażdet lid-dinja, iżda aħna bħala Maltin ħadna ħsieb lil xulxin. U għalhekk nistgħu nħarsu l-quddiem b'ottimiżmu biex minn din ir-rebbija nidħlu għal fażi ġdida u sabiħa. Nhar is-sibt tħallix lil ħadd ieħor jiddeċiedi għalik. Oħroġ ivvota u agħti l-appoġġ lill-Partit Laburista lil Malta flimkien. Ninaqdu mal-messaġġ ta' Lidja u nagħtu vot b'saħħtu lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u lill-Partit Laburista kollu. Għad fadal biss ftit sigħat biex dawk li ma ġabrux il-vot imorru jiġbru id-dokument tal-vot. Tistgħu tagħmlu dan sal-lum stess sa nofs il-lejl mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar jew ir-Raba' Tawdex. Tinsewx li mingħajr id-dokument tal-vot ma tkunx tista' tivvota nhar is-sibt li ġej. Kemm hu sabiħ li tara lil poplu maqut l-għaqda dejjem iġġib magħha is-suċċess. Irridu nkomplu niksbu aktar suċċess għalik, għall-familja tiegħek u għall-pajjiżna. Il-Partit Laburista minn dejjem ħadem biex ikun hemm għalik.
Il-kanzunetta li jmiss hija żgur popolari magħkom il-koll u l-klim tagħha jorbot mal-prinċipju li ħaddan il-Partit Laburista. Together in concert, anywhere for you. We can rewrite the story, and tonight we're forever young. And tonight we're forever young. Through the pain and the heartaches, there's still love in everyone. There's still love for everyone. Come on! Hey, would you believe if I say we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go anywhere for you. I will go anywhere for you. Heaven knows you're a dreamer. Don't hide it from anyone. Don't hide it from anyone. Never tell what you're made of. There's a hero in everyone. There's a hero in everyone. Hey, would you believe if I say we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go anywhere for you. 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 Hold on tonight for us. I will go anywhere for you. I will go anywhere for you. Malta, art ta' opportunitajiet. Lajta li gwidatna f'ħidmitna tul dawn l-aħħar xhur. Ipproponejna, wettaqna, issaħħaħna. Offrejna tama, mhux negattività. Ħloqna ix-xogħol, mhux il-ferda. Offrejna aspirazzjoni, mhux it-tieħ il-qalb. Ksibna riżultati sbieħ, iżda hemm aktar x'niksbu flimkien. Għawdex u Malta, aqwa, isbaħ u aktar ambizzjużi. Rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12, jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Prezzijiet tal-enerġija jibqgħu dejjem
dipendenti fuq il-prezz taż-żejt. U żammejna l-kontijiet baxxi. Ħadd ma kien jinvesti. Mhux ħarsu lura u tajlor se jerġa' jonħoss għax mhux se jerġa' jonħoss. Mela rridu nidrab. Il-fokis tal-FP. Jolew internazzjonalment, jolew għal kulħadd. mhux se nlaħħaq illum. Illa llum mela dik illum. Sali jemmem. Għandi rasi ta' xtuġani, idilhom li mhux ġejta. Ma tantx għandi ftit noħroġ ta'. U hija mingħajri mhux xorta.
Mhux ġej illum, ħanqod id-dar ta'. Hemm ħafna kesħa, ma jmux nimra trid insifer. ħanaqbiż llum, għandi x'nagħmel. Askont naf, issa mhux se nlaħħaq. Bonġu, x'qed tagħmel? Lesta jiena ħamur nivvota l-ewwel darba. Morru flimkien. Il-valur li l-aktar noss bħala persuna huwa dak il-valur li rrid nara jikber ġewwa pajjiżna. Ġustizzja, il-fairness. Aħna poplu li għader li jħobb u li nieħdu ħsieb xulxin. Huwa hekk li nixtieq nara l dal-pajjiż. Pajjiż li jgħix bħala familja waħda. Malta tal-futur li aħna din nipproponu hija Malta fej kulħadd ikun aċċettat, fej irridu nħadnu lil kulħadd irrispettivament mill-ġeneru, irrispettivament mis-sesswalità jew l-identità. Malta li tħobb, Malta li ma tibżax mid-diversità, li ma tibżax tagħti ċans lil kulħadd l-istess. Dan huwa l-moviment illi ma jaqafx ġurnata waħda jaħseb kif pajjiżna jista' jkun aħjar għal uliedna. Għalhekk illi l-għażla tas-26 ta' Marzu hija tant importanti. Għandi bżonnkom f'dawn il-jiem li ġejjin. Ejjew naħdmu għal Malta flimkien. Irridu nkunu tim Malta. Ħarsitna lejn il-futur.
Tiftakar meta konna nabu l-Monopoli, u dejtiħa noqgħod il-bank. U tieħu 500 euro hekk, u mbagħad tħallas ikollok tagħtil xi ħadd. U dak jgħid l-aħwa dak hemm galant u mhix ħadd qed ifalli u tgħinu. Inti konna tfal, nif kemm konna nilagħbuha di. Xi spettaklu u x'atmosfera. Żgħażagħ, familji, anzjani, kulħadd flimkien wara l-Partit Laburista. Together in concert qed jiġbor u jaqgħad l-artisti flimkien. Mużiċisti, kantanti, żeffina, il-koll flimkien. Illum l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Kevin Abela. Proset kbira lill-mużiċisti u l-kantanti kif ukoll liż-żeffina kollha. Concept of Movement, Yada Dance Company, Kinetic Dance Academy u Southville Dancers. Għaqda ta' nazzjon, pajjiż maqut, Maltin u Awċin. U llum fostna un ħafna Awċin. Grazzi tal-li naqattu magħna u anke lil dawk l-eluf li qed isegwuna minn djarhom. Għawdex f'qalbna, ġmil ta' gżira Awċija, inti Djamant. Meta jistaqsuni fejn ngħidilhom jiena mill-Greċja. Mhix ċajta veru hekk nagħmel għax nistħi ngħidilhom li jien Malti. Jien bniedem trid, u jekk toqrotni jien insir il-jum. Isek għandek xi żmien fil-film sal-min jiftakar ta' Rocky u Rocky jiġri fuq ir-ramel u jerfa' l-ġebel u jitrejnja wkoll. Jien bħalissa hekk. Ma dħalt fl-arena biex niġġielet bħala gladjatur. Niftakar l-astedju l-kbir, it-tieni gwerra dinija. Tiegħi jgħidu l-Meggajr. Għawdex gżira tal-oljiet, fik il-paċi, fik iskiet. Armonija bl-izbaċ minn, kif sawru kien m'għandix kiel. Sisin saqwi u sejjieħ, bajiet jaxqu ma kurriħ. Baħarik ħar dawra mejt, lilek jindejjem għasejt. Inti Djamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbist, tatini ferħan, bik ferħan. Id-dabranu ta' kuljat, il-ħarraġ u dinu blad. Innu faraw ta' għal-mus u il-kastel ta' kuraġus. Kopli u niċċeġ kullimkien, maqdes bir mill-edem żmien. Ta' ibek għattataj, l-inmulej jittrotti l-ħaj. Inti Djamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbis, tatini serħan. Inti Djamant, f'nofs il-Mediterran. Għawdex inbis, tatini serħan. Bik ferħan.
Malta sabiħa, ambjent aħjar. Fuq 7 snin, Gvern Laburista jinvesti 700 miljun euro fi spazju ħodor ġodda. Enfasi partikolari tingħata lill-qalba tal-ibliet u l-irħula. Dan permezz ta' parks, ġonna u l-kunċett ta' tħaddir ta' spazji mitluqa. Isiru wkoll tunnels ta' traffiku bi spazji ħodor fuqhom, tħaddir ta' żoni urbani u parkeġġi taħt l-art. Ambjent aħjar, kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien. It's complicated, it always is. That's just the way it goes. Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Hey, head on the water, now I can't breathe. It never felt so good. 'Cause I can feel it coming over me. I wouldn't stop it if I could. Well, I'll take over. Yeah, you know you can't deny. Well, I'll take over. Yeah, 'cause something's here tonight. Give me a reason, I gotta know. Do you feel it too? Can't you see me here on overload? And this time I blame you. Looking out for you to hold my hand. It feels like I could fall. Hey, now let me ride like I know you can. We could lose it all. Well, I'll take over. Yeah, you know you can't deny. Well, I'll take over. Yeah, 'cause something's here tonight. Tonight, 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 tonight. I'll be loving you all the time. It's true. 'Cause I'll make it right with you. Grazie! Ejja nfakrek fl-ewwel snin ta' gvern nazzjonalista fis-87. Għalhekk il-poplu Malti irid jażel Inti il-Partit qed, Nazzjonalista. Bernard Grech Għalhekk qal. irid jażel lili. Tħossok kburi li int nazzjonalist quddiem il-gideb tal-Laburist. Bej gvern li avvelik jew inkella gvern immexxi minn Bernard Grech. U minn hawn insellem lil Dr. Lawrence Gonzi. Il-nazzjonalisti iġaluna nkunu kburin. Mal-Labor tista' tgħid li int Malti, mal-Partit Nazzjonalista tkun gburi li inti Malti. Taħt gvern laburista tistħi tajt illi int Malti. Mhux se tkun faċli ħbib tiegħi illi noħorġu minna din il-marda jekk jaqpa' il-gvern tal-Partit Laburista fil-gvern. Inxejru l-bnadar tal-Partit Nazzjonalista! Li jekk se jerġa' jażel il-Partit Laburista se jkollna l-inkwiet. Prim Ministru ma jkunx hemm Robert Abela, Prim Ministru jkun hemm Bernard Grech. Ejjew nazzjonalisti! Ejjew bl-eluf minn tagħkom! Ejjew għax Allamana! Ejjew ħanirbu żgur! Dak illi għamlu dawn il-Labor. Il-nazzjonalisti iġaluna Taħt gvern laburista tistħi tajt illi int Malti.
I close my eyes and I can see the world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the dawn, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can see we're lost our mind. I don't care, they call us crazy. We can live in a world that we decide. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world would be, a vision of the world I see. A million dreams is all it's gonna take. Or a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build, every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one day to make you smile on a rainy day. They can see it all sounds crazy. They can see we lost our mind. I don't care, they call us crazy. Run away through the world that we desire. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the world I see. A million dreams is all it's gonna take. Or a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong. Say that you'll bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me A away. million dreams, a million dreams. I think of what the world could be, A vision of the world I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. for the world we're gonna make. Thank you. Thank you. Dak li qegħdin nipproponu għal 5 snin li ġejjin se nkunu qegħdin nkomplu ntejbu fuq it-tajjeb li sar mill-2013 il qudiem. Dan il-pajjiż huwa wieħed ta' opportunitajiet. Għax irrid illi uliedna l-istilel ta' Tim Malta ikollhom opportunitajiet indaqs. Anzi, iva kull tifel u tifla f'Malta trid titlaq mill-istess punt ta' tluq sabiex ikunu huma li jieħdu l-pajjiż fil-livell li jmiss. Fejn mhux biss noħolqu x-xogħol u l-impjiegi, imma noħolqu l-karrieri li jagħtu sodisfazzjon li waslu biex bniedem ikun aktar ambizzjuż għalih u
u aktar ambizzjuż għall-familja tiegħu li jaspira li jilħaq aktar, li jistudja u jistinka biex dejjem jista' jitla' tarġoħra l fuq. Jekk ma jkollniex demna ibaqba sewwa, ma jkollniex irrieda li wettquh. Melejja ma ninsewx li dan il-partit jeżisti għall-bidla, il-bidla li tġibna flimkien biex intejbu pajjiżna. Għatuni l-ewwel mandat biex minn 1000 proposta nagħtikom 1000 kisba. Għaliex flimkien se noħolqu Malta u għawdex isbaħ. Flimkien pajjiżna ikompli jkun suċċess. Għal sita negozju, il-jum jibda minn kmini u jkompli sat-tard. Jaħdem, jirsisti, joħloq, jaqla lejxin għalih, għal-familja. Joffri opportunità l-ħaddima tiegħu. Ġi tal-Malta u għawdex. Għal sitta negozju, xejn ma jagħmlulu differenza l-battibekki bejn il-politiċi. X'aktarx idejquh. Iżda, tagħmillu differenza kbira min se jkun qed jieħu d-deċiżjonijiet li jiddeterminaw il-futur. Jekk ikompli jikber, tagħmillu differenza jekk min imexxi jifhmux. In-negozji jeħtieġu tmexxija li fil-mument tal-prova issostnihom. Iridu min ikompli jagħmilhom kuraġġ. Jeħtieġu lil min f'pandemija nieda l-iskemi biex jinvestu iktar u mhux qatalhom qalbhom. Minenhom jibqgħu sodi biex illum iktar minn qatt qabel iridu jħarsu l-qudiem. Dan kollu Robert Abela mhux biss jemnu iżda wettqu fil-mument tal-prova.
nkejluwix biss mill-ġid materjali, iżda għalina l-kwalità tal-ħajja hija il-ħin mal-familja li naraw li ta' madwarna jikbru u jirnexxu. Li kollok arranġamenti ta' xogħol flessibbli sabiex tqatta' aktar ħin mal-familja tiegħek. B'dak li nagħmlu rridu li inti tkun b'saħħtek, attiv u li jkollok l-ispazju meħtieġ biex tkun tista' tipprattika l-isports u l-attività fiżika. Hekk ukoll l-arti u l-kultura. Kejl ieħor importanti li bih inkejlu t-titjib fil-kwalità tal-ħajja f'Malta u Għawdex. Fuq kollox, il-kwalità tal-ħajja hija ambjent naturali sabiħ, kampanja intokrata bl-aħjar ikel frisku ġenwin. Il-kwalità tal-ħajja tmexxina f'dak kollu li nagħmlu biex inti tgħix ħajja aħjar mal-familja tiegħek, biex nibnu futur aħjar għal pajjiżna. Flimkien. Together in Concert huwa l-akbar avveniment li qatt tittella minn partit politiku fl-istorja ta' pajjiżna.
il-poplu Malti u Għawċi maqut hawnhekk magħna u minn dejjem fajta waħda ta' appoġġ lill-Partit Laburista. Issa jmiss li nhar is-Sibt li ġej noħorġu b'għanqa waħda nivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Tul dawn is-snin il-Prim Ministru kiseb l-appoġġ u r-rispett ta' bosta mexxejja internazzjonali. E kif ninsabu jumejn il-bot mill-elezzjoni ġenerali, illum permezz ta' messaġġ virtwali il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez xtaq jagħti messaġġ ta' appoġġ għal Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista. Dear Robert, we're living difficult moments in Europe. The pandemic, the economic crisis it brought, and now the biggest threat to our values and to our security system since the end of the Cold War. For this reason, we need unity, we need commitment, we need decided leaders that put the welfare of their country and of the whole European Union before any other considerations. During your term in office, you have contributed to overcome the tough times we have endured in these last few years. Your cooperation has been crucial to prove that when we stand together, we are stronger and we can deliver real solutions to our populations, as we demonstrated with the COVID vaccines or with the New Generation Fund. You have led a process to renew and modernize your country with a key objective in mind: to improve the quality of life of all the citizens of Malta. You have fostered the economic recovery, you have invested in health and infrastructure, and now you, like me, face the thrilling challenge of succeeding in the green and digital transitions. We must also tackle matters such as the European strategic autonomy, energy supply, and of course, migration issues. But we, as Social Democrats, confront all challenges from the deep-rooted convictions that the benefits of growth, recovery, and wealth must permeate all layers of society. We know that economic and social progress must go hand in hand. For these reasons, from another Mediterranean country which shares many tastes and hopes with you, I wholeheartedly give you, dear Robert, and the Maltese Labour Party all my support, all the Spanish Social Democrats' support. I hope you can continue the enormous task you took some years ago and persevere in renewing Malta, helping to make of it a fairer and more prosperous place for all. I wish you the best of lucks. Thank you. There comes a time when we hear a sudden call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somehow wants to make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world.
they need a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. When you're down and out and there seems no hope at all, but if you just believe, there's no way we can fall. Once we realize all that change can only come when we stand together as one. Yeah. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. Oh, so let's start giving. There's a choice to make. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. Ħażdid miżlufin ġardin id-dinja tagħna bżonn nkunu maqudin mal-qija tar-razz umana flimkien jien wind intu jien flimkien inħarsu l-qudiem sabiex insaħħu lejxin aħna l-uliet l-ommijiet u l-miżerijiet dawk li noħolmu li ngħixu f'dinja mingħajr ġlied jekk nemmnu il-koll kulħadd kapaċi żewġ tiswawa l-fuq u viva il-paċi għal din irridu niftħu kull bieb magħluq għalhekk kull minn hawn qudiemi id-dejħ il-fuq inwasslu l-messaġġ minn din Malta tagħna b'vuċi waħda flimkien one kantaw magħna yeah one check it Maltin OG flimkien we are one id-dejħ Malta flimkien. Jina fil-ħajja tiegħi niltaqa' dejjem niltaqa' man-nies, kemm fil-professjoni tiegħi kienet dejjem kuntatt man-nies. Fl-aħħar mill-aħħar inti qiegħda hemmhekk biex taħdem man-nies, biex tgħin lin-nies. U meta tiltaqa' magħhom ituk l-emozzjonijiet lura u tieħu sodisfazzjoni li x-xogħol li tkun għamilt qed iħalli l-frott. Din is-sena aktar hija impenjattiva, peress li Robert huwa il-Prim Ministru, allura tħoss aktar tensjoni tkun ftit aktar. Fil-għaxija xorta Robert bil-baqa jipprepara l-ikel. Xorta baqa jsib il-ħin. Jibat li messaġġi li twasal li l-istennina ħaniklu fl-imkien. U anke jekk ikun sar il-ħin biex immorru norqdu jiġi tardu. Jara x'jagħmel biex li Ġorġa jqajjimha. U xorta nerġgħu ninżlu fl-imkien fil-kċina biex nitkellmu naqra. Dak il-ħin
biex jirilassa u jitkellem ftit magħna Robert ifittxu. Allura nippruvaw nagħmlu ħilitna biex nkunu hemmhekk miegħu. Iktar impenn, irridu iktar nimmaneġġjaw il-ħin tagħna, speċjalment fejn tidħol Ġorġa, għaliex Ġorġa mdorrija li aħna l-ħin kollu nkunu magħha, speċjalment miegħi. Dejjem nipprova ndawwar l-iskeda tiegħi jiena biex tiffitja lil Ġorġa, għaliex Ġorġa hija l-priorità l-ewwel priorità għalija. Ġorġa tħobb ħafna in-natura, tħobb ħafna l-ambjent u l-annimali, kull ftit ħin li jkollha tara tkun trid titlaq tiġri l-barra biex tgawdi in-natura. U allura meta wkoll Robert beda jiddiskuti magħha dwar dak li qiegħed jipprepara l-partit u għall-futur ta' dan il-pajjiż u qalilha bil-proposta ta' 700 miljun euro investiment fi spazji miftuħa wiċċa xell għaliex Ġorġa għalija il-fatt li kollha fejn toħroġ tilab ma' sħaba bħal tfal kollha nemmen li l-tfal kollha jħobbu l-ispazji miftuħa u allura nemmen ħafna fil-bżonn iva li konna spazji miftuħa mhux bogħod mir-residenza fejn għajxu biex it-tfal ikollhom l-opportunità illi joħorġu barra, jilagħbu ma' sħabhom u jgawbu n-natura. Ġorġa llum għandha 10 snin, issegwi ħafna, ġifieri anke tkun trid tkun taf x'inhu għaddej, kif sejrin, x'qed jgħidu n-nies. Anke pereżempju meta ġejna biex nitkellmu dwar it-tfal, il-manifest elettorali tal-Partit Laburista, il-tfal huma fiċ-ċentru tal-manifest. Il-fatt niftakar li Robert mar staqsija l-Ġorġa dwar il-homework. Għalila Ġorġa għalla x'taħseb jekk inneħu l-homework. L-ewwel reazzjoni tagħha kienet yes, siva mamma naqbel. Ma mbagħad qalitlu ma stenna qalitlu naħseb irrid ikun hemm naqra homework, qalitlu għax fl-istess ħin nkun qed nagħmel revision ta' dak li nkun għamilt fl-iskola. Qalitlu ma jkollna inqas ħalli jkollna aktar ħin nagħmlu mbagħad attivitajiet oħrajn. Ħanivvota l-Partit Laburista li huwa l-moviment li nemmen fih. Huwa l-moviment li jara it-tajjeb f'kulħadd, jara jemmen li kulħadd huwa kapaċi bil-mod tiegħu u jemmen li kulħadd għandu jingħata l-opportunità. Il-vot huwa l-għodda biex inti tkun tista' tiddetermina l-futur ta' dan il-pajjiż. Ma ninsewx li l-Partit Laburista kien dak il-partit li tal-vot lin-nisa, allura dik hija għodda biex anke aħna n-nisa nkomplu nimxu l-qoddim. Il-Partit Laburista minn dejjem hemm fin-nisa, minn dejjem imbuttom u rajna ħafna titjib fejn tidħol il-mara. Il-mara f'dawn l-aħħar snin rajnija tidħol lura fid-dinja tax-xogħol b'numru ta' inċentivi li tal-Partit Laburista lin-nisa, mhux għan-nisa biss, rajna ħafna passi fejn jidħlu wkoll persuni b'diżabilità, rajnihom ukoll jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Jekk nibda ma niqafx. Kull persuna fil-pajjiż imini ġejja minn fejn ġejja, temmen x'temmen, kulħadd għandu jimxi l qudiem u l-Partit Laburista huwa dak il-partit li jagħti l-għodda biex kull individwu jkun jista' meta tiġi l-opportunità jkun jista' jaħtafa biex jimxi l qudiem. Minuti oħra nassistu għad-diskors tal-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Nixtiequ ngħidu grazzi u proset li żeffina kollha lill mużiċisti kollha lill-artisti, lit-tfal, lill-produtturi u daw kollha li b'xi mod jew ieħor taw sem biex jittellaw daw iż-żewġ edizzjonijiet ta' Together in Concert. Sinjuri ċabċiba kbira għal dawn in-nies kollha involuti li tellaw dan l-ispettaklu tal-lum. Insellmu issa l-tmexxija tal-partit. Insellem lill-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart. Insellmu wkoll lid-Deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit il-Perit Daniel Mikallev.
kif ukoll lid-Deputat Prim Ministru, Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Parlament, Chris Fern. U issa, sinjuri, nistieden lil Dr. Ramona Attard għad-diskors tagħha. Sometimes it's hard to tell what we're really living for. Hear the voices calling out. X'emozzjoni nindirizzakom għal din l-aħħar darba qabel noħorġu nivvotaw is-sibt li ġej għal futur ta' pajjiżna. Għaddew 32 jum minn din il-kampanja elettorali Malta flimkien. Jiem mimlijin emozzjonijiet ta' nies differenti li tkellmu magħna u tkellmu fl-attivitajiet tagħna. Nies li jurew kif dan il-gvern laburista għamillhom differenza f'ħajjithom u għalhekk komplew jappoġġjawna. Nies li jurew li għax ħadna ħsieb is-saħħa tagħhom, ħadna ħsieb il-livell ta' għajxin tagħhom, ikkonvinċejnihom biex jappoġġjawna għall-ewwel darba. Bħal Antonella li tkellmet fil-Gżira u qaltilna kif il-pilloli tal-kanċer b'xejn għamlula differenza. Qaltilna li issa tista' tibda toħlom sabiex ikollha d-dar tagħha mingħajr ma jkollha problemi mal-polza tal-assigurazzjoni. U għalhekk hi ex nazzjonalista li ser tivvota lil Partit Laburista għall-ewwel darba. Pass-sindku tal-Asri, Daniel, li kien joħroġ mal-Partit Nazzjonalista u waqt attività tal-Partit Laburista f'Għawdex għalilna kif ma dan il-gvern tista' taħdem għax dan il-gvern ma jħares lejn il-kulur politiku. Amanda u Manuel li tkellmu waqt il-konferenza ġenerali u għalulna li hemm bżonn li l-Partit Laburista jerġa' jkun fil-gvern sabiex nimplementaw ir-riforma tal-IVF biex huma wkoll li kollhom l-opportunità li jsiru ommijiet u missirijiet. U għalhekk il-kampanja elettorali Malta flimkien kienet kampanja elettorali mimlija emozzjonijiet, ibbażata fuq il-kuntatt kontinwu man-nies. Fuq kollox, din il-kampanja elettorali uriet il-Partit Laburista mġeddet taħt it-tmexxija ta' Robert Abela. Partit Laburista imsaħħa li qed jippreżenta l-aqwa kampanja elettorali. Kampanja li uriet id-differenza bejn il-kompetenza u l-kredibilità u l-inkompetenza u l-proposti frivoli. Robert Abela u wara kull proposta da dan il-manifest elettorali u għalhekk l-1000 proposta ser isiru 1000 kisba. Jekk tagħtuh il-fiduċja fl-ewwel mandat tiegħu bħala Prim Ministru ta' Malta. Proposti fil-manifest elettorali li huma riżultat ta' tim ta' tmexxija mix ta' esperjenza u żożija ta' nies li l-kollu ħaddiema uħud minnhom rabbew il-familja u llum nanniet għall-ewwel darba, oħrajn għadhom qed irabbu l-familja. U għalhekk jifmu l-eżiġenzi u l-prijoritajiet tal-pajjiż u tal-familji Maltin u Għawċin. Kull darba li xi ħadd isaqsini x'tixtieq li jsiru it-tlet tfal tiegħek. Dejjem inwieġeb li nixtieq li jkomplu jkunu ferħanin u b'saħħithom. Bħala bil-manifest elettorali Malta flimkien għandi moħħi mistrieħa li t-tfal tagħna ser intuhom Malta ta' opportunitajiet. Malta pajjiż sabiħ b'open spaces fejn it-tfal tagħna jistgħu jieħdu gost. U waqt din il-kampanja elettorali ltqajt ma' tifla ta' 12 sena. Qalt li qed tistudja drama. Qalt li però probabbilment la nikber mhux ser inkun nista' naħdem il-ġob li nixtieq, dik ta' attriċi. Qalt li allura nixtieq nidħol fil-Parlament
biex saħħa ma jkollix il-job full-time li nixtieq. Naħdem għal pajjiż li nixtieq. Jiena lil dik it-tifla ngħidilha li bil-manifest elettorali Malta flimkien ser ikollha l-impjieg li tixtieq fil-pajjiż li tixtieq tgħix fih. U għalhekk il-messaġġ tiegħi lil dawk it-tfajliet kollha, lil dawk il-bniet, lil dawk in-nisa kollha li qed isegwuna ngħidilhom li dan il-partit qed jaħdem sabiex aktar nisa ikunu fit-tmexxija kemm fil-gvern kif ukoll fil-privat. U issa ser nagħtu aktar opportunitajiet biex in-nisa ikunu eletti fil-Parlament. Erġajna konna aħna li xprun tal-bidla, meta nagħta dritt tal-vot lil kull min għandu 16 sena u aktar. Aħna dejjem ħdimna biex nagħtu u nwessaw id-dritt tal-vot. Ħadd ieħor għax m'għandu xejn joffrilek jgħidlek tużax il-vot, ibqa' d-dar. Qed jieħdukom for granted, aħna ma nieħdu l-ħadd for granted. X'arroganza! X'arroganza min jgħidlek oqgħod id-dar u tivvutax għax Malta ser issir dittatorjat kif qal Bernard Grech meta kien waqt dibattitu mal-Prim Ministru. Kemm sejjer żball Bernard Grech? Tkomplix tweġġana lil Maltin u l-Awċin. Tkomplix tweġġa l-eżerċizzju demokratiku tal-elezzjonijiet li aħna nemmnu fih. Malta hija demokrazija b'saħħitha. Fuq kollox, Malta hija tal-Maltin u l-Awċin kollha mhux ta' xi klikka. U bl-istess mod, ta' kif għamilna l-istorja flimkien tul din il-kampanja elettorali, ta' kif għamilna l-istorja flimkien bit-tfassil tal-manifest elettorali, ejja nerġgħu nagħmlu l-istorja flimkien. Għatu vot b'saħħtu lil Robert Abela. Li jmexxi tim ġdid, li jmexxi tim maqut. Tħalluhomx jieħduna għal passat, tħalluhomx jifirdu lil dan il-pajjiż. Tħalluhomx fuq kollox ifarku dak li bnejna flimkien. Dan huwa l-unika partit li joffri futur stabbli għal uliedna. Dan huwa l-unika partit li għandu fit-tmexxija tiegħu mexxej b'saħħtu li miegħu tafu fejn qegħdin il-Prim Ministru Robert Abela. U jekk Robert Abela wieħed li aktar mu ser tiżdied il-fiduċja, aktar ser tiżdied l-umiltà, hekk ser jiġri għax dak li wieħed iwettaq. Mandat b'saħħtu il-Prim Ministru Robert Abela jieħu d-deċiżjonijiet kollha tajbin sabiex inkomplu inġettu lill-partit, lill-gvern u lill-pajjiż. Għalhekk min ser joqgħod id-dar, l-unika messaġġ li ser jagħti u kontra li nkomplu il-bidla. U messaġġ favur oppożizzjoni dajfa u distruttiva jekk toqgħod id-dar. Jekk ser toqgħod id-dar mhux ser iġġib aktar bidla. U jekk Robert Abela kien wieħed li dan il-partit ser ikompli jkun maqut, ser ikomplu jissaħħaħ, ħarsu lejn din il-kampanja elettorali u waraw kemm hu b'saħħtu dan il-partit, araw kemm hu organizzat dan il-partit. U jekk wieħed li Malta Għawdex ser tkun tal-Maltin u l-Awċin kollha, hekk seħħ u għalhekk lajta f'din il-kampanja elettorali ita Malta flimkien. F'dawn is-sentej diffiċli Robert Abela wettaq riformi u bidliet kbar. Ejja flimkien inkunu parti minn dan iż-żmien eċitanti li ġej. Jien nemmen f'Robert Abela għax naf li Robert Abela dejjem ta' il-fiduċja tiegħu lill-familji u n-negozji Maltin. Ejja nagħtu il-fiduċja lil Robert Abela f'dan l-ewwel mandat tiegħu bħala Prim Ministru sabiex inkomplu inġeddu lil Malta flimkien. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw l-Dr. Ramona Tart
President tal-Partit Laburista. U issa nistieden lit-tieni kelliem għal-lejla. Sinjuri, nilqgħu magħna lid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, il-Perit Daniel Micallef. Salmilkom. Illum xtaqt naqsam ma'kom messaġġ partikolari. Ma'kom li qegħdinaw u ma'kom li qed issegwuna minn ġoddar tagħkom. Kull 5 snin, kull wieħed u waħda minna niġu msejħa biex nagħmlu għażla. Dawk il-ftit minuti li nagħmlu fil-Kamra tal-Vot għandhom saħħa kbira. Dan id-dritt ma waqax mis-sema. Dan id-dritt iġġieldu għalih dawk ta' qabilna. U niltaqgħu nisma' bnies li qed jaħsbuha jmorrux jeżerċitaw dan id-dritt nhar is-Sibt. Min għax għandu ixu personali u nifhem li hemm min iħossu imweġġa jew li ma ġiex mismuħ biżżejjed. Min jgħidlek bħal dak il-ħabib antik tiegħi li tqajt miegħu din il-ġimgħa, tifel tal-partit bħali, u qalli nixtieq li l-Labor ikun fil-gvern bla dubju, imma nemmen li ħaqkom tbeżbiża. Qalli irrid inkun ċert li tallimtu mill-iżbalji li saru. U naf li hawn bosta jaħsbuha bħalu. U tkellimna fit-tul qabel miegħi fuq il-ħafna ġid li sar f'dawn id-9 snin. Ibilna wkoll li fl-aħħar snin saru riformi bla preċedent li bħala partit komplejna nibnu fuq il-ħafna tajjeb li għamilna u li bdilna id-direzzjoni fejn seta sar aħjar. Ibilna wkoll li fadlilna ħafna x'namlu u li nixtiequ li l-oliedna jikbru fil-futur sabiħ li għandna nfassal fil-viżjoni tagħna għal dan il-pajjiż. Wiċċ in wiċċ ma staqsejtux jekk ikkonvinċejtux. Ma nħobbx nindaħal fl-għażliet ta' dak li jkun. Imma minn hawn nindirizza lilu u lil dawk li qed jaħsbuha bħalu u li jħossu s-sentiment tiegħu. Bix-xewqa ma naslu mkien ħbib tiegħi. Perfetti maħniex u lanqas qatt ser inkunu. Iżda jekk tixtiequ gvern laburista li tibqgħu id-dar mhijiex soluzzjoni. L-għażla qudiemkom hija waħda li ssib taqdu d-dokument tal-vot u tmorru tagħtu vot ta' fiduċja lil dan il-moviment. Dawk il-ftit minuti li nagħmlu fil-Kamra tal-Vot jitfgħu fuqna responsabilità kbira. Mhijiex biss kwestjoni li tagħżel gvern għal 5 snin. Hija deċiżjoni li tfassal destin ta' pajjiż. U ħanati ftit eżempji. Ħammur lura l-elezzjoni tan-1971. Uħud minnkom kontu hemm, jiena ma kontx twilit, u wara li għaddejtu midnu bil-mejjet tajtu vot il-Partit Laburista. Dak il-vot fisser l-introduzzjoni ta' qafas soċjali b'saħħtu li għadu magħna sal-lum. Ma mhix 5 snin u waqaf, għadu magħna sal-lum. Wassal biex Malta ssir Repubblika, biex nagħmlu pass ieħor lejn il-ħelsien. Kisbiet li għadna nożu sal-lum u riformi li wittew it-triq għall-ekonomija mibnija fuq ix-xogħol. Ma kienx vot għal sempliċement 5 snin, kien vot li fassal futur ta' pajjiż. Il-vot fl-2003 wassal biex Malta llum
huwa stat membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Vot li wkoll immarka id-destin ta' dan il-pajjiż. U llum qasem dubju li l-vokazzjoni Ewropejista hija ħafna aktar naturali għal dan il-moviment milli għal ħaddieħor. Illum għandna first time voters li ħajjivvotaw propju l-ewwel darba nhar is-Sibt li twildu f'Malta Ewropea u ma jafux realtà oħra. Il-vot tal-2008 wassal għal 5 snin ta' austerità, staġnar ekonomiku, deficit u nies ifittxu x-xogħol. Dawk li dak iż-żmien baqgħu id-dar avolja xtaqu Gvern Laburista ħallew fidejn ħaddieħor. Gonzi PN rebaħ b'1500 vot u bdew jgħidu ġewwiċna li spiċċa l-Labor. Dik l-għażla fissret 5 snin ta' arroganza, kontijiet ogħla u awsterità. Fissret minn telef ruħ ifittxu x-xogħol u ħafna xogħol li kellu jsir biex l-istaġnar ekonomiku li kellna naraw li nimxu l-qoddim minnu. Imbagħad il-vot tal-2013 wassal biex saret rivoluzzjoni soċjali, kisbiet bla preċedent fejn jitlu drittijiet ċivili u tkabbir ekonomiku li fisser li dan il-pajjiż seta' jaffronta l-akbar kriżi li qatrat id-dinja fi żmien reċenti. Qed ngħidilkom li l-vot f'elezzjoni ma jiddeterminax biss 5 snin, jeffettwa 10, 15, 20, 50 sena. Il-messaġġ tiegħi huwa ċar. Hi x'inhi l-opinjoni tiegħek? Jiena ċert li inti taf lil min trid imexxi dan il-pajjiż minn nhar it-tnejn li ġej. Taf ukoll li mingħajr il-vot tiegħek ħajkun ħaddieħor li jażel għalik kif ġara fl-2008 u l-futur li ser jażel ħaddieħor ser jaffettwa lilek, il-uliedek u l-familja tiegħek. Issa l-għażla hija biss fidejk. Ħaddieħor mar il-qorti biex jipprova jħarbat elezzjoni ġenerali. Irid il-poter akkosta kollox. Jien ngħidilkom, il-poter huwa fidejn kull wieħed u waħda minnkom biss. Fidejn kull wieħed u waħda minnkom biss. Għandkom l-għażla. Jekk nhar it-tnejn tridu xtaraw lil Bernard Grek, lil Jason Azzopardi, lil Keril Akkolina u l-Beppe Fenekadami deħlin Kastilja, jew naraw xil Robert Abela u lil Tim Malta deħlin lura x-xogħol u jibdew jimplementaw il-manifest Malta flimkien. L-għażla hija fidejk. Jekk għadek ma ġbarx il-vot fadallek 4 sigħat biex titla' n-naxxar u tiġbru imbagħad għażel x'tagħmel nhar is-Sibt. Jekk nhar is-Sibt imma ser tibqa' d-dar il-ħadd fil-għodu ikun tard wisq u ħaddieħor ikun iddeċida lik. Il-futur ta' dan il-pajjiż huwa sabiħ bib tiegħi. Irridu nivvotaw il-koll għal Malta flimkien jekk irridu ngawduh. Irridu mmorru biħġarna nagħtu l-appoġġ tagħna għall-ewwel mandat ta' Robert Abela bħala Prim Ministru. Irridu nibqgħu naħdmu sal-aħħar minuta sabiex nikkonvinċu li l-għażla tkun għal Malta flimkien għax il-futur sabiħ. Grazzi ħafna. Sinjuri, grazzi minn qalbna l-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, il-perit Daniel Mikallef. Dan huwa il-moment li tant il-koll stennejna. Maltin u għawċin mid-djar tagħhom. Daw kollha li tisseguna wkoll permezz tar-radju, tat-televiżjoni u l-medja soċjali. L-MFCC ta' Għali tagħti merħba lill-Prim Ministru ta' Malta, tal-Maltin u l-għawxin kollha,
Robert Abela! FCC. Il-Prim Ministru ta' Malta. 1-2. Sinjuri, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, Robert Abela! Flimkien mal-mara tiegħu, Dr. Lydia Abela, l-MFCC ta' Ali. Maltin u Awċin, il-koll flimkien, merħba għal dan l-aħħar Masreli. Malta flimkien fl-MFCC ta' Ali. Sinjuri, il-Prim Ministru Robert Abela! Sinjuri, meta fadal biss ftit sigħat sabiex il-poplu Malti u Awċi jagħmel id-deċiżjoni u l-għażla tiegħu għal futur sabiħ, il-Maltin u l-Awċin jilqgħu lill-Prim Ministru Robert Abela! Grazzi lilkom li erġajtu inaqattu magħna l-lejla. Grazzi lill-poplu Malti u Awċi kollu. Kemm għandu talent dan il-pajjiż, kemm jingburi bl-Awċin u l-Maltin. Kull qasam tal-ħajja dan pajjiż li mexxa u se jkompli jirnexxi għax mibni fuq il-bżulija ta' kull wieħed u waħda minnkom, fuq it-talent ta' kulħadd, fuq il-ħila tagħna il-koll flimkien. U hija dik il-bżulija, dik ir-rieda li ntejbu l-affarijiet li rridu nippremjaw b'dak li qed nipproponu għażmien li ġej. Wasal il-mument li nażlu l-futur ta' dan il-pajjiż. Ninsabu inqas minn 48 siegħa bot biex niddeċiedu fejn irridu nieħdu lil dan il-pajjiż. Reġa' wasal il-mument li bis-sem tagħna f'din id-deċiżjoni importanti nuru kemm aħna kburin pajjiżna. Kemm jimpurtana mis-soċjetà li nagħmlu parti minnha, kemm tassew nemmnu fil-potenzjal ta' din l-art li ngħixu fiha. Qed nofru triq mimlija tama u aspirazzjoni, triq ta' fiduċja f'dan il-pajjiż. Mhux mingħajr sfidi, żgur li qatt ma nista' nwiegħdkom
li kollox se jkun wartu żgħar. Imma li nista' nagħti l-kelma tiegħi lilkom dwaru hi li quddiem kull sfida inkunu sodi biex mhux biss nelbuha iżda naqilbuha f'opportunità. Għalhekk issa il-mument li nħarsu l-qudiem biex infasslu l-futur. Flimkien maqudin għax meta tkun kburi b'xi ħadd, meta tkun kburi b'xi ħaġa, tkun tista' taħdem għaliha b'saħħa. Hekk ħdimt u hekk naħdem bħala mexxej Malti kburi kull meta nkun barra pajjiżna nirrappreżentah kif se nkun għada filgħodu. Għax biex titkellem f'isem pajjiżek titmur hemm barra b'wiċċek minn quddiem. Ejduli, insaqsikom lilkom illejla, jekk min jistħi jgħid li pajjiżu huwa Malta, kif jista' jmexxih? Għax kburin pajjiżna aħna morna ninnegozjaw u ġibna l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej. Għax kburin pajjiżna għamilna pjan ta' rkupru li ġie mfaħħar mill-Kummissjoni Ewropea. Għax kburin pajjiżna għamilna riformi kbar mill-governanza sal-ugwaljanza. Dawn mhux kisbiet tiegħi, dawn huma kisbiet tagħna ma'kom flimkien Team Malta. Team ta' madwar 500,000 persuna kburi b'din l-art. U għalhekk nistqar magħkom li ftit għandi kliem biex ngħidilkom grazzi tas-sostenn li tajtu lil Lidja u lili f'dawn l-aħħar sentejn. F'din l-aħħar laqgħa kbira tal-kampanja elettorali jumejn qabel il-poplu irid jażel jekk jagħtinix l-ewwel mandat tiegħi jew le. Irrid ngħidilkom grazzi tal-appoġġ fl-aktar mumenti diffiċli. Inroddilkom ħajr tal-messaġġi ta' kuraġġ meta qomna filgħodu u sibna dinja mibdula ta' taħt fuq. Grazzi tal-għoża li urejtuna f'dawn il-ġimgħat. Fuq kollox, grazzi ta' kemm tħobbu lil dan il-pajjiż. Tażlu x'tażlu nhar is-sibt dawn mumenti li ma ninsihom qatt, li tawni talimiet li se nġorrom miegħi għal dejjem.
Imma żgur tippermettuli jekk insemmi tnejn min-nies li qegħdin hawn fostna. Lidja, grazzi li dejjem tkun ta' sosten u kuraġġ. Iżda fuq kollox ta' kemm tkun ta' ispirazzjoni, ta' kemm tgħinni nifhem l-esperjenzi tan-nies li niltaqgħu magħhom ta' kuljum. Grazzi Ġorġa, li għalkemm xkejkna. Grazzi li għalkemm xkejkna fleta tifhem li għalkemm ħajjitna bħala familja nbidlet dan qed nagħmluh biex it-tfal kollha ta' dan il-pajjiż ikollhom l-istess ċans illi jimxu l-qudiem. Għax jekk nilħqu dan l-għan fil-politika nkunu lħaqna l-aktar għan importanti tal-pajjiż. Dak li nibdlu il-ħajja tan-nies għall-aħjar. Għax għalhekk irridu għas-servi l-politika. Kien hemm episodji li jaf waslu biex hemm min għadu xettiku sal-lum. U għalhekk għadu mhux deċiż se jagħmel is-sibt. L-appell tiegħi lilek hu li d-deċiżjoni se tittieħed u jaf jiddispjaċik jekk tħalli l-ħadd ieħor jieħodha għalik. Irrifletti, aħseb ftit u tintebaħ kemm din hija deċiżjoni importanti u differenti. Staqsi ftit lilek innifsek qatt kont taħseb li lejlet elezzjoni se tisimgħu il-partit tal-oppożizzjoni jibgħatilkom messaġġ biex ma tivvotawx. Li jgħidilkom għamlu li tridu basta ma tappoġġjawx lil Partit Laburista. Tafu għax jagħmlu hekk għax jafu huma stess li mhumiex alternattiva, għax m'għandhomx viżjoni kredibbli, għax m'għandhomx pjan għall-futur. Jaslu biex jgħidulkom nafu li tafdaw lill-Partit Laburista imma tivvotawlux ħajjismakom aktar. Jien żgur ma stennejtx u mhux se nistenna l-għada tal-elezzjoni biex ngħidilkom li qed nisma' il-messaġġ tagħkom. Naf x'inhu l-messaġġ tagħkom għax niltaqa' magħkom kuljum.
ġejt fil-pjazzett u t-toroq tal-lokalitajiet kollha u lilin mill-kampanja elettorali bqajt niġi għandkom inħabbat il-bibien. Ma nitlifx mument biex inkun magħkom fid-djar fuq il-postijiet tax-xogħol fl-istituzzjonijiet edukattivi. U huwa minn dawn l-esperjenzi li nifhem il-frott tal-ħafna kisbiet li rnexxielna nġibu għal pajjiżna. Huwa minn hawn li nifhem fejn nistgħu nindirizzaw aħjar il-weġat tagħkom. Imma biex nagħmlu dawk il-bidliet tridu tisilfuni l-fiduċja tagħkom. Id-deċiżjoni dwar jekk tridunix nibqa' mmexxikom il-qudiem hija l-ewwel waħda li tridu tieħdu. Imma mbagħad tridu tkunu miegħi biex inwettqu l-1000 proposta. Waħdi ma nista' nagħmel xejn, għandi bżonn is-saħħa tal-fiduċja tagħkom biex inkompli nbiddel lil dan il-pajjiż għall-aħjar. Irridu insettqu l-għaqda, nimxu l-bot mill-politika tal-firda, inħoss iva li għamilna pass il-qudiem, imma rridu nagħmlu aktar. Jekk is-sibt se nibqgħu id-dar il-politika tal-firda tikber għaliex min ħaddimha jaħseb li jista' jibqa' sejjer fid-direzzjoni li qabad. Miegħi tafu fejn qegħdin. U rejtkom li lest nisma' nitgħallem u nwettaq. Ħadd ieħor anke fl-art tiegħu wera li jibqa' l-istess u b'kull approvazzjoni li tagħtuh jibqa' l-istess. Jien irrid nibqa' niġi qudiemkom b'wiċċi minn quddiem. Għalhekk il-kelma tiegħi magħkom hi xi ħaġa li nibża liha ħafna. Jekk is-sibt tisilfuni l-fiduċja tagħkom fl-aħħar tal-leġislatura li jmiss, irrid li nkun nista' niġi hawn qudiemkom u narakom aktar kburin pajjiżna. Din il-ġimgħa iddibattejt għar-raba darba mal-kap tal-oppożizzjoni. Nafu minn qabel fil-professjoni u il-politika laqqatna aktar f'dal aħħar xhur. Dejjem kien hemm differenza miegħu dwar kif naraw l-affarijiet. Jien progressiv de natura u konservattiv u jiġġieled kontra l-bidla. Issa forsi sem xejn ħażin għax hija kwistjoni ideali. Wara kollox dik l-għażla demokratika. Imma n-nies li qed jiġbdulu l-ispak huma
l-istess nies perikolużi li poġġew ħemm biex firdu partit. Issa biex jippruvaw ineħħu lilna se jippruvaw jifirdu pajjiż. Rajnihom fl-aħħar jiem bdew bil-manuvri u l-lob tas-soltu. U l-mistoqsija lilkom se tħalluhom. Mela għalhekk huwa meħtieġ vot b'saħħtu lil dan il-gvern biex ikollna Malta aktar b'saħħitha. Mingħajr vot iddajjef il-vuċi tiegħek, bil-vot issaħħaħha. Il-Maltin ma jridux qtieħ il-qalb. Il-Maltin iridu kuraġġ. Ħarsu lejn il-familji tagħkom u waraw kemm imxejtu l-qudiem tul is-snin. Bħalma wara kollox mexa pajjiżna. Nistgħu nagħmlu flimkien affarijiet kbar. Bħala pajjiż għandna dak meħtieġ biex nirnexxu. Għandna bżonn li jibqa' jkollna tmexxija soda u dik it-tmexxija soda nistgħu nagħtuha aħna. U allura dik il-għażla li għandna anqas minn 48 siegħa oħra jew soluzzjonijiet għall-isfidi li hemm jew politika tal-passat. Asmajna se ngħinu u ninkoraġġixxu lil first time buyers bl-akbar inċentivi ta' kull żmien. Iż-żgħażagħ tagħna irriduhom jiftaħru li pajjiżhom l-aktar fl-Ewropa li jagħtihom għajnuna biex jistudjaw u biex javvanzaw il-qudiem. Għax nisimgħu wkoll lil dawk li qed isibu diffikultà biex isiru ġenituri. Smajnihom imma jekk niġu f'dati minn nhar it-tnejn se nkunu qed naġixxu f'isimkom. Għax f'dan il-pajjiż ħadd m'għandu jitħalla barra. Il-familja tibqa' s-sinsla ta' dan il-pajjiż u kull familja irridu nappoġġjawha. U għax nappoġġjawha innaqsula t-taxxi u nżidula dħul. Meta faqqet il-kriżi mhux biss ħadnilkom ħsieb il-paga imma żidna fuqha b'inċentivi. U issa irridu nafsu għal kundizzjonijiet aħjar. Kif għamilna man-negozji wkoll f'mument fejn kulħadd ħaseb kif forsi nistgħu biss insalvawhom mill-arqa. Aħna mhux biss għamilna dak salvajnihom, immennihom jaqtfu aktar il-qudiem, jirnexxu aktar. Dawn huma l-valuri tagħna, il-bżulija u s-suċċess. Għamilna imma rridu nagħmlu ferm aktar. Iżda fl-istess ħin nipproponu biss dak kollu li nafu li nistgħu nwettqu. Qatt mhu se niġi hawn qudiemkom b'xi ħaġa li nafu li ma tistax issir. Għalhekk sa mill-ewwel ġurnata urejna l-pjan ta' kif se niffinanzjaw il-proposti tagħna. Ma stennejn iżgur kif għamel ħadd ieħor sal-aħħar biex minn għalih mhux se nindunaw bl-iżbalji tagħhom. Għalkemm biex ngħidilkom kollox ukoll ma kellniex bżonn indumu wisq għaliex lanqas kemm kibret l-ekonomija ma ġabu tajjeb. Għax bqajna responsabbli lill pensjonanti kollha tajnihom żidiet b'saħħithom u se nagħtuhom aktar u nagħtuhom aktar għax irridu li tgħixu ħajjitkom b'kuntentizza għax Malta ħadd ma jrid ikun minsi. Aħseb wara
il-pensjonanti tagħna wara dak kollu li tajtu għal Malta. U l-istudenti li tant għandna l-qalbna irridu nibqgħu nippreparawhom għall-futur. Id-dinja qed tinbidel u l-edukazzjoni għandha tibqa' parti mill-vjaġġ kontinwu ta' ħajjitna. Għalhekk noħolqu karrieri mhux biss impjiegi, xogħol b'valur mhux biss paga. U fl-ambjent imbagħad se nagħmlu trasformazzjoni fejn illum hemm konkrit irridu spazji miftuħa, fejn hemm id-duħħan tal-exhaust irridu spazji ġodda bis-siġar u fejn tiddevertu. Għalhekk 700 miljun euro ta' investiment fuq medda ta' 7 snin. U allura is-sibt li ġej tisimgħux minn dawk li jridu jġeluk temmen li xejn ma jista' jinbidel. Iva, dan il-pajjiż jista' jkompli jinbidel għall-aħjar. Jien nemmen fid-dinjità ta' kull wieħed u waħda minna, fil-libertajiet ċivili, fil-kwalità tal-ħajja u fil-prinċipji li fuqhom huwa mibni dan il-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista għadu marbut mal-ktajjen tal-passat, inkompetenti, mifrut, negattiv u dajjef. Għalhekk huma jitkellmu dwar kollox imma aħna inwettqu. Għalhekk huma jifirdu u aħna naqdu, huma jweġġgħu lil pajjiżna u aħna naħdmu biex nolluh il-fuq. Għalhekk huma jnaqsu t-taxxi għal ftit u aħna naqsu t-taxxi għal ħafna. B'dak li qed nipproponu ifisser li meta se tivvotaw nhar is-sibt se tkunu qed tivvotaw biex uliedkom ikollhom edukazzjoni aħjar, il-familja tagħkom tkun aktar b'saħħitha, in-negozju jibqa' jikber, il-pensjonijiet jiżdiedu mhux biss tlaħħaq mal-ħajja imma timxi il-qoddim. Se tivvotaw għal pajjiż riformat. L-għanijiet tiegħi huma l-għanijiet tagħkom. Il-mistoqsija issa hi kif se naslu għalihom. Lil min tafdaw imexxi l-ekonomija, lil min tafdaw imexxi biex ikompli jnaqqas it-taxxi, lil min tafdaw bis-sigurtà ta' pajjiżna, lil min tafdaw biex nollu l-standards fl-edukazzjoni u s-saħħa, lil min tafdaw biex inżidu id-drittijiet għal kulħadd. Wieġbu dawn id-domandi bil-vot tagħkom. Il-5 snin li ġejjin se jkunu dak il-5 snin fejn nollu l-standards u nżidu l-livell f'dak kollu li nagħmlu. Mela l-istedina tiegħi hi biex nidħlu għal din il-fażi l-ġdida. Ejja nkunu dak il-pajjiż li ħareġ l-aktar qawwi u rkupra l-aktar b'saħħtu minn żmien ta' taqlib. Ejja nibqgħu impoġġu n-nies qabel il-politika partiġana. Ejja nażlu li nkunu pom wieħed maqgħud minflok mifruda. Ejja naħdmu ta' familja minflok t-individwi għal rasna. Isilfuni il-fiduċja tagħkom għall-ewwel mandat tiegħi.
biex inwettaq, biex inkompli fuq it-tajjeb li għamilna, biex ikolli s-saħħa nkompli nbiddel. Għax dan kollu jatina t-tama l-ġejjieni. Ejja nuru li tejn Malta lest mill-ġdid biex imexxi l-pajjiż. Ejja kull ħolma tagħkom nagħmluha realtà flimkien mal-istudenti, flimkien mal-familji, flimkien mal-anzjani, flimkien mal-negozji, flimkien mal-ħaddiema. Malta, flimkien il-futur sabiħ, il-futur fidejk. Sinjuri l-Awmana, fuq il-palku kol, il-mara tal-Prim Ministru, Dr. Lidia Abela flimkien ma' tifla tal-Prim Ministru, Georgia May, il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, Robert Abela. Malta flimkien fl-MFCC ta' Ali, it-tislima tagħna lil-Maltin u l-Awċin kollha li segwewna matul din il-kampanja elettorali intensiva. Grazzi tal-appoġġ kontinu tagħkom. Grazzi Maltin u l-Awċin. Dak l-appoġġ serva u fisser għalina għal ħafna u ħafna enerġija u entużjażmu għal dan iż-żmien li ġej. Grazzi Maltin u l-Awċin u nistidinkom issa sabiex il-kol flimkien insegwu u nkantaw minn hawn ftit tal-ħin ieħor l-innu nazzjonali ta' pajjiżna, l-innu Malti. il-qudiem issa fidejkom. Nar is-sibt li ġej l-elezzjoni ġenerali. Oħorġu ivvutaw
lill-Partit Laburista. Għall-aħħar darba nixtiequ ngħidu grazzi lill-artisti, lill-mużiċisti, lit-tfal, lill-produtturi, lill-kru tekniku, lil kulħadd li kien parti minn Together in Concert. Grazzi lilkom l-eluf ta' telespettaturi li segwejtu it-trasmissjoni mid-djar tagħkom u permezz tal-medja soċjali. Grazzi lil kulħadd għall-aħħar darba il-lejl it-tajjeb. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħħli mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed għal prosperità ġdida. Kwalità